Matul is-snin kien rapportat li allegatament ebu miet ta' ajruplani, vapuri u nies f'ċirkostanzi misterjużi fil-Bermuda Triangle, jew kif magħrufa wkoll Devil's Triangle. Fid-dawl ta' dan wieħed jistaqsi għaliex ħafna vapuri u ajruplani oħra li għaddew mill-Bermuda Triangle ma ebux. Jista' jkun li dak li naqraw u li nisimgħu dwar il-Bermuda Triangle mhux minnu? Jew jista' jkun li mhux ningħataw stampa ċara biżżejjed tal-affarijiet strambi li jiġru fuq il-Bermuda Triangle? X'teoriji jeżistu dwar il-Bermuda Triangle? Niskopru dwar dan fil-programm L-Inspjegabbli. Bermuda Triangle, żona vasta ta' baħar li tinsab mal-kosta xlokk tal-Istati Uniti fl-Oċean Atlantiku u testendi madwar l-arċipelagu ta' Bermuda, Miami u Puerto Rico. Għal ħafna deċenji, iż-żona magħrufa wkoll bl-isem Devil's Triangle kisbet il-fama għal numru ta' rapporti fuq għejbien ta' vetturi tal-baħar u l-ajru. Wieħed mill-każijiet prominenti li għadu misteru huwa rigward l-għejbien ta' vettura navali Amerikana u l-ekwipaġġ li sparixxew mingħajr traċċi il fuq minn 100 sena ilu. F'dan l-aħħar 10 snin ġew rapportati mill-inqas 2 każijiet ta' ajruplani u vapuri li għebu. Al kontrarju ta' każijiet oħra instabu xi biċċiet minnhom. Iżda, xi kkawża dan il-katastrofi? Diversi konspirazzjonijiet jgħidu li dan iseħħ kawża ta' attivitajiet paranormali fil-baħar, interferenzi elettromagnetiċi, rilaxxament ta' gassijiet tossiċi u oħrajn. Riċentament, xjenzat Awstraljan wera xettiċiżmu dwar il-fenomenu tal-Bermuda Triangle u argumenta li mal-temp sever u anki bħala żona traffikuża bil-kbir fejn toffri sfida għan navigar jikkontribwixxu għal traċedji bħal kull ibħra oħrajn. Fil-preżent, spekulazzjonijiet bħal dawn ikomplu biss jibnu xenarji misterjużi u b'hekk dawn ikomplu jitimgħu biss l-immaġinazzjonijiet tagħna anki jekk imorru lil hinn minn dak li huwa loġiku. Sinjuri, nsellmulkom nilqgħukom għal programm ieħor mis-sensiela L-Inspjegabbli. Suġġett li għandna likom illum huwa il-misteru tal-Bermuda Triangle, suġġett li bla dubju jqajjem ħafna interess, suġġett li anka jqajjem ħafna mistoqsijiet. U jista' jkun ukoll ċertu mistoqsijiet mhux dejjem hemm risposti għalihom. Sabiex niddiskutu dan is-suġġett bi pjaċir nilqa' miegħi lis-sur Kevin Falzon li huwa awtur. Nsellimlek. Nsellimlek Kevin, grazzi tal-istedina. Grazzi wkoll għajt l-istedina tagħna. Nilqgħu wkoll lill-kumplament tal-mistiedna fil-panel u ningrazzjahom ukoll li ingħaqdu magħna għad-diskussjoni tal-lum. Infakrukom u nħeġġukom tipparteċipaw fuq il-paġna tagħna tal-Facebook fejn hemmhekk qed nistaqsu l-mistoqsija temmen li dak li ntqal dwar il-Bermuda Triangle huwa minnu. Nieħdu pjaċir ukoll nisimgħu il-veduti tagħkom u għalhekk inħeġġukom taqsmu anke l-veduti tagħkom dwar din il-mistoqsija. Sur Falzon, x'jagħmlu il-Bermuda Triangle daqstant suġġett se ngħidu hekk affaxxinanti, x'huma l-karatteristiċi li jiddistingwuha minn postijiet oħra? Mela, il-fenomenu bażikament huwa li vetturi kemm tal-ajru kemm tal-baħar jgħaddu minn hemmhekk u l-għajdut qed jgħidu li jisparixxu daw sewwa. Issa, jekk nidħlu mill-aspett ngħidu mill-aspett ta' kif jara kulħadd. In-nies hemm barra hemm algoritm sewwa illi kulħadd isegwih. Għal-mod tal-kelma jekk hemm din it-teorija u din it-teorija kisbet fama kbira, mela allura din il-fama se tagħmel suċċess. Kif qed naraw sewwa dan il-fenomenu tal-Bermuda Triangle qajjem din la kollha sewwa, però jekk nidħlu aħna fil-qofol tagħha nistgħu insibu
ċertu risposti ħanajtek, pero ovvjament maħniex se nsolvu għaliex dan huwa misteru, jiena nimmaġina li ser jibqa' misteru għaliex biex persuna il-knowledge tiegħu l-għarfien vast, kemmu vast dwar suġġest u x'inhuwa sewwa, irid ikun naħseb jiena irid ikun preżenti biex jara il-fenomenu iseħħ. Jekk ovvjament aħna maħniex hemmhekk u mhux qed naraw l-affarijiet isseħħu bajnejna, mela allura aħna limitati biex nikkummentaw u biex naslu għal konklużjonijiet, però xorta nistgħu nagħtu l-konklużjonijiet tagħna. Mela minn aspett loġiku, xjentifiku, hemm diversi teoriji sewwa riċentament kien hemm minn riċenti kien hemm dik it-teorija tal-methane hydrates illi dawn jiġu rilaxxati mill-art sewwa mill-fond tal-baħar, gas bubbles enormi u din tista' toħloq disturbazzjoni fil-wiċċ fejn il-wiċċ litteralment jinħoloq vakum u jista' jiġbed il-vapur sewwa. U kien hemm ukoll teoriji fejn anki ajruplani jistgħu jiġu miġbuda b'dan il-fenomenu tal-methane gas sewwa. Issa, jekk ħanidħlu aħna f'din ir-riċerka tal-methane gas, irridu nżommu f'moħħna illi dan il-methane gas jiġi rilaxxat, mela dan ovvjament huwa kristallizzat sewwa. Issa, meta fl-aħħar fażi tal-era glasjali sewwa, id-dinja bdiet ħirġa minn dik il-fażi ta' kesħa kbira, jiġifier nistgħu ngħidu aħna mill-20,000 sa 11,000 sen ilu sewwa, dawn il-gases dawn jiġu rilaxxati mill-qiegħ tal-baħar. Però ma ninsewx ukoll illi dan huwa baħar feroċi maltempati ġifieri jinnaf vapur jista' jitlef il-boxla ejja ngħidu fi żmien 20 sen ilu, 30 sen ilu sewwa, il għaliex hekk immorru f'medda ta' 500 sena ta' dan il-fenomenu, ix-xjenza mhux dejjem kienet avvanzata kif nafuha llum. Illum ovvjament għandna xjenza avvanzata u ma tantx se titlef il-boxla malajr. Però jekk immorru 20 sen ilu jew 30 sen ilu, dawn l-għajdut kienu iżjed vivaċi, kien hemm ħafna iżjed teoriji, kien hemm ħafna iżjed stejjer, kien hemm ħafna iżjed spekulazzjonijiet. Illum qisu dan il-każ mhix raqat, però ejja tibbaxxi daqsxejn ras u għaliex in-nies fl-aħħar mill-aħħar qegħdin jifhmu x-xjenza kif taħdem, qed jifhmu il-ħajja kif taħdem, in-natura kif taħdem, allura il-perspettiva ta' kif vapuri setgħu ebbu ajruplani setgħu jinnaf kellhom xi inċident jew xi ħaġa minn maltempati katastrofiċi sewwa, jista' jkun dak il-każ. Però jiena ma neskludix ukoll illi hemm partijiet fid-dinja sewwa illi in-numri ta' vapuri li jerqu jistgħu jammontaw għal numru iżjed kbir minn dak tal-Bermuda Triangle. Ġifieri aħna qed ngħidu għax kien hemm vapuri u ajruplani li qiegħu li għaddew mill-Bermuda Triangle, però kien hemm ħafna oħrajn li għaddew u ma jabux, ma sparixxewx. Ekku, eżatt. Ġifieri inti qed tgħid li dan jiġri għax ma jinqabdux f'din il-maltempata ngħidu hekk ma jkunx hemm dan il- Mela, nidħlu daqsxejn iżjed nkunu daqsxejn iżjed wild fis-suġġett sewwa. Mela, id-dinja, in-natural tad-dinja sewwa, forsi dan huwa mhux stramp għal kulħadd, però jista' jkun suġġett stramp għal ħafna minn nies li ma tteppjaw ċertu filosofiji. Fin-natura hemm teleportal network sewwa li jien mhux qed nassoċjah mal-Bermuda Triangle, però min jafhom dawn l-affarijiet jista' jkun il-każ illi hemmhekk hemm xi portal sewwa qed inkun daqsxejn avventurus iż-żejjed hawnhekk. Però jinħobb nidħol fihom mela portal minnu nnifsu qed jispjegalek inti għandek tħol minn ximkien u tispiċċa ximkien ieħor. Però iżjed ma nidħlu fih din il-filosofija naturali fejn tidħol il-ħajja b'mod infinit sewwa, in-nies iżjed qed jippruvaw jifhmu, iżjed ikunu kurjużi
x'toffri din in-natura. Mela dan il-portal illi huwa wieħed minn ħafna eżempju Giza. It-Trinità ta' Giza hija portal illi seta' ġiet attivata fit-2012. Sewa jiena ma nniżżilaqat illi Giza kienet tomba tal-faraoni qatt. M'hemmx evidenza u mhix sejsu biex ma teżistix. Issa, jekk ħanidħlu f'dawn l-affarijiet, għax ovvjament jekk sa nidħlu fil-Bermuda Triangle u mbagħad jidħlu dawn l-affarijiet li bil-fors isek tidħol fihom biex issib ċertu ta' spjegazzjoni jekk se nsibu bil-spjegazzjoni minn aspett xjentifiku, minn aspett akademiku, aħna dan l-argument se nispiċċawh mill-ewwel. Xeris, minn ħatijak forsi x'mistoqsija jew xi punt li xieq tqajjem fuq is-suġġett? Naf li hemm teorija minnhom li titratta True North li l-Bermuda Triangle huwa wieħed minn żewġ postijiet fid-dinja fejn il-kumpass imura True North minn flok għal Magnetic North. Ma nafx din xi ħaġa li forsi tista' tgħidilna xi ħaġa dwarha. It-tieni punt li xtaqt nagħmel biex nieħu spunt mill-punt li qajjimt inti l-ewwel, hemm postijiet iżjed fid-dinja li forsi kif qed inti iżjed mill-Bermuda Triangle sparixxew vetturi tal-art u tal-baħar. Minħabba fekk allura kif il-Bermuda Triangle bħala post qajmet iżjed faxxinu fin-nies? Mela, ħanibda mill-aħħar mistoqsija. Issa, din la kollha kif diġà semmejt, ovvjament inħolqot minn romantiċiżmu li ilu jiġi miġmum minn mijiet ta' snin. Sewwa nistgħu mmorru lura fi żmien Kristoforu Kolombu, fejn insibu wkoll li dawn meta marru ġol Mesoamerika intaqgħu ma' ġganti ta' 13-il pied. Sewwa ġifieri jekk ħanidħlu f'dak l-ambitu ta' suġġett tal-argument, aħna rridu nużaw ċertu miżin biex ngħidu isma' esaġerata l-biċċa jista' jagħmel sens li raw ġiganti jista' jkunu kollha x'għadna narawhom illum ta' 8 piedi u 9 piedi. Però il-faxxinu ta' dan is-suġġett naħseb jiena huwa dejjem jibqa' ir-romantiċiżmu. Sewwa il-bniedem iħobbu ir-romantiċiżmu minn dejjem kien għal qalbu illi jiddevja ħanajdu hekk minn spjegazzjonijiet loġiċi jew inkella hemm spjegazzjonijiet ukoll li jmorru jidħlu filosofija spiritwali sewwa u dawn qed ninjorawhom sewwa. Jiġifieri il-faxxinu ta' dan is-suġġett il għaliex hemm dik il-misterju sewwa illi aħna ma nistgħux nifhmuh il-misterju dejjem jattratta il-moħħ tal-bniedem, is-psikoloġija tal-bniedem, isma' x'inhu dan il-fenomenu. X'jista' jkun kemm nixtieq inkun hemmhekk ħanara x'jiġri allura dak il-faxxinu dejjem jattrattana lejn il-misterju u l-bniedem minn dejjem hekk kien. Sewwa jekk jara bieb jiena noħodha minni personali jekk nidħol ġo mużew hija teżibit minn dan il-mużew minn 100% hemm 40% eżebit fih nara dan il-bieb wieħed ġo dak il-bieb irrid nidħol għax il-kurżetta telibna allura l-misteru dejjem aħna fih dak iċ-ċertu faxxinu. Rigward li semmejt inti tal-True North hemm dik tissemma il-magnetiżm sewwa tad-dinja li hemm dik it-teorija oħra li peress li l-vapuri huma tal-ħadid, allura hemm ċertu dik l-enerġija li jista' jkun li taffettwalhom il-magnetic field ukoll ġifieri. Jekk aħna nidħlu f'dan is-suġġett u qed naraw isma' Titanic minn fejn għadda. Sewwa dana vapur enormi kien, sewwa ġifieri jista' dan il-fenomenu jiġbed vettura ta' dak id-daqs. Qed tifhem vapuri biss jiġbed żgħar dajjes, ajruplani żgħar, jiġifieri għal xiex jiġbed dawn il-vapuri żgħar biss u ma jiġbidx cruise liners eżempju. Hemm fatt ukoll li jevitaw dan il-post il għaliex il-romantiċiżmu rebaħ ukoll fuq ix-xettiċiżmu allura tinħoloq dak il-fenomenu wkoll li nsejħulu. Li tkun superstizzjuż, però fl-istess ħin xorta jagħti każ għalkemm ġo moħħodin tkun ċoċata. Jiena ġifieri ġrat li din eżempju jew nara film tal-biża' sewwa u issejn il-film tal-biża' jogħġbuni immens. Ma nemmilhomx għax ikun hemm ħafna esaġerazzjonijiet, però jkun hemm fenomeni li jistgħu jsiru. Allura meta nkunu waħdi taf inti tħares warajk
dik hija parti mis-psychosi tal-bniedem, jiġifieri għalkemm jiena nkun xettiku xorta rrid inħares, jiġifieri, il-bniedem huwa marbut dawn ħafna ħbula li rridu naqtaw sa ċertu punt sewwa għax qed jiġbduna li hemm law l-2000 orjentat, x'se nemmen, x'ma nemmenx, inti tissib il-verità inti. Mhux temmen eżatt, il-verità x'inhija, però dan is-suġġett li l-verità ma tantx tista' ssiba daqshekk faċli. U għalhekk qed nindiskutu hawnhekk. Ekku, eżatt. Mela, għandna magħna wkoll il-Saviour, Samut, Saviour. Minna ħatijak forsi hemm xi kummenti li tixtieq tqajjem, xi mistoqsija, saqsi l-Kevin? Bilt ma' ħafna mill-li qalu, però xorta jibqa' dik it-tieqa mbexqa tal-mistoqsija ta' imma. U tajjeb li l-bniedem jara l-ħajja bid-dubi u mill-lin mit-ċertezza x'inkella għaw ammont ta' nies li l-ħajja jarawha biss abjad u iswed, imqar gris biex jagħtu lok li forsi f'dak li qed jgħidu huma element ta' dubju jew hekk. Il-Bermuda Triangle kif spjega tajjeb Kevin, jekk taqra dwarha se ssib informazzjoni li tgħidlek illi hemmhekk pjuttost m'hemmx inċidenzja ogħla minn imkejjen oħra fejn jisparixxu dawn l-affarijiet. Però mbagħad taqra informazzjoni oħra li tgħidlek illi hemmhekk jista' jkun illi hemm traffiku ta' vetturi iktar minn passaġġi oħrajn u allura bekk l-inċidenza forsi tidher iktar minn inħawi oħrajn. Imma li l-bniedem jibqa' iħalli lokal mistoqsija u anke għal romantiċiżmu għaliex le. Iżommu iktar ħaj naħseb jien milli xi ħaġa artifiċjali jirrendi lilu nnifsu biħsieb ta' iva jew le iktar minn affarijiet oħra u minn inħawi oħra fejn naqsu l-vetturi tal-baħar. Naħseb dan huwa l-iktar wieħed li joħodna lura fi żmien l-ewwel inċidenza tiegħu tmur 20 ta' snin ilu. Kif tiddeskrivi l-fatt però li ċertu vapuri u ajruplani li jebu fil-Bermuda Triangle mhux dejjem instabu l-fdalijiet tagħhom fil-baħar. Allura dawn fejn marru l-fdalijiet? Għalkemm kien hemm minnhom instabu wkoll, ma ngħidu hekk. Kien hemm ma nstabux. Dik id-domanda għal xiex vapur instabu oħrajn le. Ġifieri dan isu għandek switch biex tiddiżattiva u mbagħad tattiva, ġifieri jiffunzjona da xi fenomenu illi hemm xi ħaġa hemm taħt f'dan il-parti partikolari tal-oċean illi qed għandu xi ħaġa kontra dawn il-vetturi ma jistax tgħaddi minn hawn sewwa jew titpermess. Li jinstabu vetturi u oħrajn ma nstabux dik ma naħsibx li risposta nista' nagħti jiena. Naħseb jiena illi iżjed irridu naraw jekk persuna forsi daħal fil-fond ta' dan is-suġġett, daħal verament fil-fond sa l-aspett illi jistaqsi permess jew iġib permess biex janalizza l-ismijiet tal-kaptani ta' vapuri jew dajjes illi telqu minn postijiet u daħlu ġo portijiet ġewwa l-Amerika sewwa biex jaraw dawn jekkux verament kienu x'involuti għax jista' jkun hemm każi illi kif diġà semmejt ikun hemm awturi x'aħna nafuhom dawn l-affarijiet għax ovvjament joħorġuhom ċertu awturi jew jaħorġu ċertu jinnaf dokumentarju illi jagħmlu cherry picking ta' ċertu affarijiet. Allura, jiena naf ċertu affarijiet illi xtħalt ħafna riċerka u naf eżempju fejn jista' jkun hemm fenomenu illi ma ndirizzawx mill-A sa Z illa għaliex kien hemm aspettattivi li l-awtur għażel li ma jidħolx fihom illa għaliex ma jogħġbuhx sewwa però inti trid tissemmi kollox. Ħalli mbagħad lill-qarrej joħroġ bil-konklużjoni tiegħu inti tagħti jiena nagħti ħafna mid-domandi fil-kotba tiegħi, però inħalli wkoll ċertu domandi għall-qarrej. Issa jiena ħadd pjaċir nisma' ħafna wkoll lil Saviour illi għandu mentalità miftuħa ħafna. Huwa mentalità ta' akkademiku sewwa u mbagħad lest illi jaċċetta ċertu fenomeni li joħorġu barra mis-suġġett xjentifiku
hija sabiħ ħafna li persuna taċċetta ċertu affarijiet u mbagħad tinvestigahom b'mod personali mhux biex neċessarjament toħroġ ċertu veritajiet, però biex tissodisfa l-aċċ tal-jinnaf tal-misterju u tal-kilba tal-mistoqsija tiegħek. Jiġifieri hija xi ħaġa sabiħa meta inti tidħol f'dan is-suġġett. Infatti meta konnet nitkellmu minn wara l-kwinti qatlu jiena jekk se noqogħdu nidħlu f'suġġett u ndaħlu xjenza jeklu f'5 minuti l-nestieħ dan. Jekk imbagħad iridu noqogħdu nżidu, nħawru, nagħmlu ġurnata. Però mbagħad qalli veru, qalli ma tiġ tagħmilha daqshekk monotona, jiġifieri titħalli escape hatch għal min irid ikun avventurus forsi tista' tkun minn din l-avventura tasal għal konklużjonijiet oħra. Ġifieri huwa tajjeb ukoll nkunu avventurużi u ma nagħlqux il-bibien u ma ngħidu isma' mela infatti jiena nidħol f'ħafna dawn il-portali kif semma Xavier fejn il-fenomenu tal-inspjegabbli huwa l-forte tiegħi sewwa, nħobb nidħol ħafna fiex ħafna midrabi jiena meta tkellimt ma' esperti akademiċi u qalu li Kevin isma' tittimxi by the book. Meta mxejt by the book ma sibx il-mistoqsijiet. Meta ħriġt barra mill-box mentality bdejt insib ħafna affarijiet. Ġifieri, rridu nkunu ħafna avventurużi. Kevin Falzon, grazzi ħafna li kont magħna. L-awtur Kevin Falzon fejn tkellimna miegħu flimkien ukoll mal-panel li kien magħna dwar il-misteru tal-Bermuda Triangle. Infakrukom lilkom telespettaturi biex anke tipparteċipaw fuq il-paġna tagħna tal-Facebook fejn nistaqsu temmen li dak li ntqal dwar il-Bermuda Triangle huwa minnu. Passoltu nħeġġukom tikkummentaw u tatuna wkoll taqsmu magħna l-ħsibijiet tagħkom. Grazzi għal Jonathan Farrugia u l-Kurt Poli u l-komplement tal-kru li assistina matul il-programm tal-lum. Grazzi wkoll lilkom telespettaturi li għal darb'oħra daħaltuna ġewwa djarkom. Narawkom bħallum ġimgħa. Saħit.